Il-gvern ta' Roberta Bela ma jistax jibqa' jaħrab mir-realtà, ma jistax jibqa' jinjora kif inserqu l-miljuni ta' euro u ma jistax jibqa' jiddefendi lil Joseph Muscat. Kienet din id-dikjarazzjoni ċara li għamel il-ġurnalist veteran Xavier Balzan kif saħaq li huwa ferm inkwetanti l-fatt li Joseph Muscat spiċċa jiġi intervistat fuq Super One għax Bela kellu jbaxxi rasu. Inkwetanti wkoll li Joseph Muscat qed ikun mistieden mill-kandidati laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kif Manuel Kuxkiri qed jitħalla jinfluwenza lin-nies favur raġel li żbalja bi kbir. Xavier Balzan innota wkoll kif l-inkjesta maġisterjali li ġiet ippubblikata turi biċ-ċar kif daw kollha li kienu mal-Labor kellhom għan wieħed biss u dan kien li jsiru aktar sinjuri minn fuq dar ħaddieħor. Dan għalhekk jikkonferma l-eżistenza ta' struttura mafjuża. Il-pjan ta' Muscat kompla jgħid Xavier Balzan kien li kompli jistana. Id-direttur tal-Malta Today jinnota kif daw kollha li mhux qed jagħtu appoġġ lil Muscat qed jiġu imlaqma bħala partitarji mhux lejali jew inkella bħala ingrati. Dan meta fil-verità hemm l-ebda raġuni li tiġġustifika dak li jagħmlu Muscat u sħabu. Balzan isemmi wkoll kif kull pass li jagħmel Muscat fosthom l-iskema tal-passaporti, il-liċenzja għal Bank Pilatus, id-deal tal-Electrogas, l-Università tal-Ġordaniżi, l-investiment tal-Enemalta fil-Wind Farm tal-Montenegro u l-privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet kienu kollha proġetti maħmuġin. Kollha simbolu ta' tmexxija tal-Gvern Laburista li Roberta Bela għadu jiddefendi sal-lum.